Asking Youth Organizations kienet it-tema ta' konferenza li għalija attendew għaqdiet ta' żgħażagħ minn oqsma differenti tal-ħajja u li matula kellhom iċ-ċans jaqsmu esperjenzi u jikkollaboraw flimkien. L-Aġenzija Żgħażagħ ħabbret li wara li fil-konferenza ta' sena ilu tqajjem il-punt dwar il-valuri tal-kwalità mill-għaqdiet taż-żgħażagħ, żviluppat is-Self-Assessment Tool for Quality Work with Young People illi għandha sservi bħala strument sabiex l-organizzazzjonijiet ikunu jistgħu jivvalutaw il-ħidma tagħhom u s-servizzi li jipprovdu liż-żgħażagħ. Apparti dan, ġie mniedi wkoll id-direttorju għall-għaqdiet taż-żgħażagħ. Riżorsa mhux biss għaż-żgħażagħ imma anke l-ġenituri, l-edukaturi u professjonisti oħrajn li jaħdmu maż-żgħażagħ sabiex jiffaċilita r-relazzjoni bejn l-għaqdiet taż-żgħażagħ u jgħin il-kollaborazzjoni ta' bejniethom. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Żgħażagħ, Miriam Toma, qalet li l-iskop ewlieni tal-Aġenzija u għalitin li l-laqdiet u l-ħidma tagħhom favur iż-żgħażagħ b'mod effettiv. Spazju li l-ewwel ħaġa tagħti il-vuċi liż-żgħażagħ qed jagħmel spazju biex iż-żgħażagħ jipparteċipaw, qed jissafegardja liż-żgħażagħ minn affarijiet li jistgħu jkunu ta' periklu għalihom u barra minn hekk qed jagħti liż-żgħażagħ programm ta' edukazzjoni li minnu dan il-programm dawn iż-żgħażagħ jiggwadanjaw skills għal ħajjithom kollha. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Keith Azzopardi-Tanti refera s-sitt strateġija nazzjonali dwar il-politika taż-żgħażagħ illi tenfasizza l-ħtieġa li jitwessaw jiġi żviluppat aktar l-appoġġ għall-organizzazzjonijiet taż-żgħażagħ. Qal li l-Aġenzija Żgħażagħ hija katalista sabiex il-Gvern jisma' mingħand iż-żgħażagħ u permezz ukoll ta' din l-Aġenzija, il-Gvern ikompli jinvesti f'diversi forom ta' appoġġ għall-għaqdiet taż-żgħażagħ fosthom fondi u riżorsi oħra sabiex ikunu jistgħu jwettqu xogħolhom b'mod aktar effettiv.